Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien Ġesu qal lill-apostli tiegħu: Intom sejrin xandru u għajdu li s-saltna ta' Alla waslet, fejqu l-morda qajmu l-mejtin, fejqu l-lebrużi keċċu x-xjaten. B'xejn ħadtu, b'xejn għatu. Tfittxux li jkollkom flus fuqkom la tad-deheb la tal-fidda u lanqas tar-ram u la ħorġa triq la żewġ ilbiesi la qrieq u lanqas ħatar, għax il-ħaddiem ħaqqu ħobsu. Fil-belt jew raħal fejn titlu araw ikunx hemm min jixraqlu tmorru għandu u jibqgħu f'daru sa ma titilqu minn hemm. Meta titlu f'dar sellmu lin-nies tagħha u jekk tkun dar li jixirqilha ħajjiġi fuqha s-sliem tagħkom. Ma jekk tkun dar li ma jixirqilhiex ħajerġa' lura għandkom is-sliem tagħkom. Jekk imbagħad xi ħadd ma jilqakomx u ma jismax minn kliemkom, oħorġu l-barra minn dik id-dar jew belt u farfru trab ta' saqajkom. Tassew ngħidilkom li hu mill-ħaqq ikun eħfef għal Sodoma u Gomorra milli għal dik il-belt. Il-kelma tal-mulej. Ġesu jagħti missjoni straordinarja lill-apostli tiegħu u permezz tagħhom lid-dixxipli kollha tiegħu. U jibgħathom ixandru s-saltna ta' smewwiet, ifejqu, iqajmu mill-mewt, ikeċċu x-xjaten, ifejqu l-lebrużi, jagħtihom qawwa straordinarja ta' fejqan. Imma wkoll jafżhom li m'għandhomx jibbażaw il-fiduċja tagħhom fuq il-flus jew il-poter tad-dinja, imma jallimhom ukoll li l-ħaddiem ħaqqu ħobżu. Huma se jingħataw għas-saltna u l-mulej se jipprovdilhom permezz tal-komunitajiet li jilqgħuhom. Jafżhom ukoll li se jkun hemm min jilqahom u se jkun hemm ukoll min ma jilqahomx, min ma jilqax il-messaġġ, min ma jridx ikun parti mis-saltna. Il-martri din il-ħaġa ħassewha mhux biss fil-qalb tagħhom imma saħansitra f'ġisimhom stess. Min ma rridx jilqa' il-messaġġ tagħhom, rid jeliminhom, rid jeqridhom, mhux biss jeqret il-messaġġ, imma wkoll joqtol l-xhieda tiegħu. Fis-sena 2000 San Ġwan Pawlu II ikkanonizza dawn il-120 martri taċ-Ċina u dikinhar tal-ewwel ta' Ottubru tas-sena 2000 San Ġwan Pawlu II ta' anke xhieda ta' wħud mill-esperjenzi ta' dawn il-martri. Ħodt minnhom kienu isfijiet, saċerdoti, reliġjużi, irġiel u nisa, ma wkoll kien hemm lajċi, familji u anke żgħażagħ. Waħda minnhom, Anna Wang, kellha 14-il sena. Ikkundannawha għall-mewt għax ma rriditx tiċħad lil Ġesu. U qabel ma qatawla rasha baqgħet tlissen l-isem qaddis, Ġesu, Ġesu, Ġesu. Kien hemm żagħżugħ ieħor ta' 18-il sena, Chi Suu-chi, li bdew mhux biss iqattawh biċċa biċċa, jaqtawlu seba' mbagħad jaqtawlu wit, u anke rridu jqaxruh ħaj bħal m'għamlu l-Sar Bartilmew. Imma hu ma rridx jiċħad il-Ġesu. Fostu ġieħ kbir għajjatek skont il-Papa, kull biċċa tal-laħam tiegħi, kull qatra ta' demmi jibqgħu jirrepetu li jiena nisrani. Dawn huma stejjer ta' vera, mhux leġġendi, u saru fi żminijiet mhux ħafna mbeda, m'aħniex qed nitkellmu fuq il-martri tal-ewwel sekli, qed nitkellmu fuq il-martri tas-seklu 18, tas-seklu 19, tas-seklu 20. Fil-fatt,
il-martri ikkanonizzati fis-sena 2000 li qed niċċelebraw illum imorru mis-sena 1645 sal-1930. L-istejjer tagħhom huma stejjer tal-biki. Imma juru li hemm min lest joqtol l-insara biex ma jilqax il-Ġesu. U dawn ma kienux nies ħafna iżjed b'saħħithom minna, kienu bħalna. Imma nataw il-grazzja kbira li jixtu għal Ġesu sal-aħħar qatra ta' demmu. Nitolbu l-interċessjoni ta' dawn il-qaddisin martri għaċ-Ċina, għall-pandemija li ġiet miċ-Ċina u li issa laqtet id-dinja kollha. Jekk virus jista' jagħmel effett tant qawwi, hekk ukoll imħabba. Ftakru li San Wistin Xongrong li qed niċċelebraw ukoll illum bħala l-kap ta' daw il-120 tqanqal isir nisrani bix-xhieda ta' nies debboli li ġew maqtula għal Ġesu. Hemm ukoll l-effett tal-imħabba li huwa ħafna iżjed qawwi mill-virus. Jalla aħna nifhmu li qatt wieħed ta' mħabba jista' jkollu effett fuq l-umanità kollha. Ejjew inresqu t-talb tagħna quddiem il-mulej bl-interċessjoni tal-marti taċ-Ċina, mod speċjali f'dawn iż-żmien ta' pandemija biex il-mulej iħares id-dinja u jkompli l-qawwi il daw kollha li qed jaħdmu fl-isptarijiet, fl-oqsma tal-awtoritajiet tas-saħħa biex aħna nibqgħu b'saħħitna. Kulħadd jagħmel talba personali f'qalbu u niftakru b'mod speċjali f'ħutna ta' Melbourne. Nitolbuk mulej tilqa' t-talb tagħna u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu si.